Għal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista, id-diversi miżuri tal-Gvern li minnhom qegħdin jibbenefikaw il-familji huma biss loqhom. Dan jirriżulta minn dak li qalet il-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola meta kienet qiegħda tieħu sehem fil-programm Xarabank. Meta affaċċjata b'lista ta' miżuri li ħall-Gvern fosthom iċ-childcare b'xejn, ir-rifużjoni lura fuq it-taxxa tal-karozzi u l-istabilità fil-prezzijiet tal-fjuwil u l-uniformijiet, Roberta Metsola qalet hekk. Xarlon semmow il-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, childcare, u l-Partit Nazzjonalista qed jgħid ejja nuru il-karta s-safra. Dawn mhux affarijiet pożittivi li qed jiġru, ir-roħs fil-kontijiet, il-childcare. Dan il-Gvern jippretendi li tirringrazzjah għal dak kollu li jiena kritikajtlu għalih fl-ewwel intervent tiegħi billi jagħtik il-loqom. Il-kollega semmit il-loqom sabiħ, raħħasna l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u poġġejna fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin 30 miljun euro fis-sena. Fl-istess dibattitu ħasem ukoll l-Europarlamentari David Casa. Meta d-diskussjoni daret fuq l-iktar minn 1,200,000 euro f'direct orders li ħadet il-kumpanija Europa Research and Consultancy Services, Casa akkuża lil Partit Laburista li qiegħed jikdeb. Iżda fl-istess ħin imkien ma ċaħat li l-kumpanija ta' Busuttil ħadet dawn il-kuntratti. Qed tiċħad li Simon Busuttil il-kumpanija tiegħu ħadet aktar minn 1,200,000 euro f'konsulenzi, dik weġibni qed tiċħad. Wara li l-Partit Nazzjonalista kien iseħħ ir-roħs tal-prezzijiet tal-enerġija bħala gimmick, issa l-istess David Casa prova jagħti l-impressjoni li dawn il-kontijiet ma roħsux, anke jekk fid-djarhom in-nies irċevew id-dettalji ta' kemm qed jiffrankaw. Għajna semmejt li l-kontijiet tad-dawlu lil ma raħsu. Tista' turina wieħed ġibtu wieħed miegħek ħanarawh. Tista' turuna l-kontijiet li lkom titkellmu li raħsu fejn huma għandek kont wieħed. Kemm f'Kaza u anke f'Mezzola iddominat l-attitudni negattiva lejn Malta u l-poplu tagħha. F'Malta għandna problemi kbar. Badna it-triq tan-niżla din l-ar fl-Ewropa. Intant meta kien mistoqsi dwar l-aġir tiegħu meta fil-Parlament Ewropew kien iddiskussa l-kwistjoni taċ-ċittadinanza b'investiment u l-fatt li ħadem kontra Malta, Casa bħal donnu ħada bi kbira u qal. Għajjartni traditur. Jien għandi għalfejn. Għat li naħdem kontra Malta. Għajjartek traditur. Li ġiġa taħdem kontra Malta.